Żvelati l-ismijiet tal-persuni li flimkien ma' 3 irġiel imresqa l-qorti bil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia kienu arrestati it-tnejn filgħodu f'operazzjoni kbira mill-forzi tal-ordni fiż-żona tal-Menqa fil-Marsa f'Ħażebbuġ u Boġibba. L-ismijiet ġew ippubblikati fil-Messaggero, gazzetta awtorevoli Taljana li tgħid li minbarra George Walfred De Giorgio u Vincent Muscat, magħrufa bħala iċ-Ċiniż, il-Fulu u l-Koħħu, kienu arrestati wkoll Miguel Caruana, Sandro Cilia, Jamie Vella, Anton Kakija, Rudy Camilleri, Roberta Gius u Adriana Gius. Persuni li wara l-arrest tagħhom kienu interrogati mill-pulizija u l-inħelsu bil-police bail. Dwar dan tkellimna mal-avukat Andy Ellul li spjega l-kundizzjonijiet li jiġu imposti fuq persuni li jkunu bil-police bail. Il-police bail hija forma ta' kuntratt ħansejħolu hekk, irġinti jkollok data u ħin fejn trid tattendi biex tkompli tkun interrogat. Issa jidher li f'dan il-każ hemm investigazzjonijiet aktar x'isiru u allura il-pulizija rabtet lis-suspettati bil-police bail. Żied jgħid li waqt police bail il-persuni ikunu marbuta b'għadd ta' kundizzjonijiet. Li pereżempju tmur lassa meta jgħidilha l-investigating officer jew l-ispettur jew s-superintendent. Issa dan huwa validu għal 3 xhur il-police bail li jista' jiġi mġeddet permezz ta' rikors lill maġistrat għal perjodi ta' 3 xhur u sussegwenti oħra. U ovvjament min jikser il-police bail ikun ħati ta' rejat. U jista' jiġi arrestat ġifieri min jikser il-police bail u jinsab barra, any police officer, kull pulizija jista' jarresta dik il-persuna li tkun kisret il-police bail mingħajr il-bżonn ta' mandat ta' arrest. Intant fl-artiklu pubblikat fil-Gazzetta Taljana ingħad li l-irġiel għandhom bejn l-34 u 55 sena. Fost oħrajn, Caruana Galizia kienet kitbet dwar Adriana Gius. Hija semmitu bħala membru mill-gang tal-laħam mill-Brażil. Xogħol li skont il-blogger allegatament kienu jiffinanzjaw permezz ta' self mhux iddikjarat minn negozjanti li rridu javadu t-taxxa bil-weda ta' interessi ta' bejn 20 u 40% fix-xahar. Il-Messaggero jallega wkoll li Gius kien qrib ħafna ta' Terence Jalance, deskritt bħala traffikant ta' droga li osfor fl-2012. Żagħżugħ li ta' 23 sena, skont il-blogger, kellu BMW SUV, Bentley, yacht u kien joqgħod ma' tfajla tiegħu Rumena f'villa li kien jikri għal eluf kbar ta' euro fix-xahar.